Raffaello. Come on, look big. Sì, è big. How are you? How are you?
Ħanejdu flimkien il-Koronella lil San Pietru, jekk joġobkom ftit silenzju. Kbir apostlu li fil-ħar saret il-ħnina ta' Ġesu, nissel f'qalbna ndima sħiħa u żejjidna bil-virtu. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. كل يوم تجينا اللوم اغفرنا ذنوبنا نحن نغفر من وقعات علينا لا تدخلنيش في التنتيجي بس نسلم من كل دنيا من Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. عيسى مريم الله طلب علينا مدنبين السوف السيات الموت انا ما Glorja l-missir li ben l-Ispiritu Santu. كيف كان في البدو السو دايم ويبقى دايم تدايم امن bħal Ġesu imqaddes Pietru inġarrab id-batijiet lilna li minna nbatu bħalek u ħarisna mill-ħtijiet. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-semek da fl-ard. بس كل يوم تجينا اللوم اغفرنا ذنوبنا نحن نغفر من وقعات علينا لا تدخلنيش في التنتيجي بس نسلم من كل دنيا من Slima lik Marija, b'grazzi mimlija sinumlek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. عيسى مريم الله طلب علينا مدنبين السوف السيات الموت انا امن Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كلمة Post l-apostli għaraft lil Kristu bħala ibn il-mulej. Inti għallimna it-triq tas-sewwa naqdu bħalek lil feddej. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jekda fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa u jmirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Xħin fil-ħabs xieħtek Erod, emsek lanċi ta' smewit, mill-irbit ta' il-kwebs, mill-frumat u l-bizzijiet, missirna li jinti fi smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritin kif is-sema ekta fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. عيسى مريم الله طلب علينا مدنبين السوف السيات الموت انا امن Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu كيف Santu. كان من البدو السو دايم ويبقى دايم تدايم امن Ilek għazlek raj tal-Knisja biex tmexxija fit-twemmin. Inna l-kol zomna fiħdana taħt raj wieħed maqdin. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. كل يوم تجينا اللوم اغفرنا ذنوبنا نحن نغفر من وقعات علينا لا تدخلنيش في التنتيجي بس نسلم من كل دنيا من Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كان من البدو السو دايم ويبقى دايم تدايم Viva San Pietro!
bħalma tafu, issir il-ġabra tradizzjonali tal-ħruġ tal-istatu fuq it-suntir, jiena ħanejdilkom itfaw skont kemm tħobbu lil San Pietru. Sewwa, kemm tħobbuh, itfaw fis-sassa ħajdu l-ħelbes issa bidejhom. Tafu l-festa kemm tiswa u għalhekk inħeġġeġkom biex tkunu ġenerużi fil-offerti tagħkom. Ħajjiġu l-helpers. Ma lessa ħanamel l-istadina lill-laqda mużikali San Pietru fil-Ktajjem bil-Zabbuġa, kif ukoll lis-Soċjetà Filarmonika Banda bil-Zabbuġa, l-Presidenti u s-Segretarji sabiex hekk propju li inna naħdmu 8 feet matul dawn ix-xhur dawn l-aħħar ġimgħat mod speċjali. Nirringrazzjahom tal-kooperazzjoni, tal-ħidma flimkien, kif ukoll nawguralkom festa sabiħa li tfisser festa sabiħa li tassew naħdmu flimkien. Pietru kellu lan u l-ħidma illi jżomm il-Knisja Magħquda. Dik kienet il-missjoni li mulejtaħ. U bl-istess mod nemmen illi kemm il-Presidenti tnejn li huma u segretarji tagħhom flimkien miegħi u mas-saċerdoti qegħdin naħdmu flimkien biex inżommu dan l-għan li kellu Pietru li nkunu komunità waħda magħquda. U għalhekk ħanħalli daqsxejn l-ewwel nett ħanqasmilkom il-programm tal-festa, nirringrazzjakom tal-ħidma tagħkom. Għaddit sena oħra u erġajna din hawnhekk. Għal min jiċċelebra l-festa magħna u forsi jiġi f'din il-ġimgħa tkun ġimgħa illi jiġi u jifraħ ma' kulħadd. Iżda nassigurakom li kif qal tajjeb il-kappillan, il-festa mhijiex illum biss jew din il-ġimgħa biss, imma hija ħidma u hija frott il-ħidma ta' sena sħiħa ta' tant individwi kemm fil-gażini, kemm fl-armar, kemm f'affarijiet oħra, illi flimkien inkunu qed naħdmu sabiex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar din il-ġimgħa niċċelebraw flimkien. U propju xtaqt nieħu spunt minn dan it-tip ta' sagrifiċċju il għaliex forsi mhux kulħadd japprezza, imma anke din is-sena sfortunatament min nies illi jkunu qed jaħdmu għall-festa kellna u sofrejna żewġ inċidenti. Għandi l-Elix ma' ġenbi, illi llum nirringrazzjaw il San Pietru li qiegħed ma' ġembna il għaliex s-affarijiet setgħu kienu ħafna. U aħna minnaħat għandna wkoll kellna lil Nikolas illi sabiex jarmaw l-affarijiet tan-nar spiċċa weġġa spiċċa wkoll fuq siġġu tar-roti illum ukoll fl-aħħar jinsaħ magħna. Imma dawn huma affarijiet illi forsi jidhru meta llum fuq il-mezzi soċjali x'għandru l-affarijiet u jidhru mhux dejjem ikunu qed jidhru bħalma ma jidhirx ħafna s-sagrifiċċju illi kull wieħed u waħda minnha nkunu qed nagħmlu sabiex fl-aħħar mill-aħħar naslu għal din il-ġimgħa. U għalhekk tajjeb illi flimkien ingawdu, flimkien nieħdu pjaċir, flimkien tajjeb nifirħu għaliex dan ix-xogħol kollu li nkunu għamilna nagħmluh biex flimkien fl-aħħar mill-aħħar niċċelebraw lil San Pietru. Jiena bħas-soltu wkoll niftakar f'min mhux magħna u sfortunatament din is-sena kien ikun hemm xi ħadd ieħor magħna żgur, dejjem kienu qed jitħaq kieku. Il-ħabib tagħna Joseph Zammit illi ħallina għal din jaħjar. U żgur illi kieku kien ħajkun magħna din il-ġimgħa jiċċelebra din il-festa hekk kienet għażiża lih ukoll. U għalhekk tajjeb illi fl-isfond ta' dawn l-affarijiet niftakru għal xi qegħdin hawnhekk, għal xi qegħdin flimkien u din l-għaqda li hawn illum fuq it-suntier inġorruha magħna il-ġimgħa kollha. Jalla jkollna festa sabiħa, dejjem viva San Pietru. Jiena min-naħa tiegħi l-ewwel qed nixtieq li ringrazzja tantu tant nies illi qed jaħdmu għal din il-festa. Nibda minnek kappillan l-ewwel festa tiegħek magħna naf kemm ilek tirsisti din l-aħħar xahar qed kważi ċempiltli kuljum bada. Din il-Lambert dak tal-ieħor ħalli norganizzaw il-festa ma grazzi tal-Alla jidher affarijiet mixi kif suppost, il-kleru wkoll li ovvjament ikunu impenjati s-sena kollha.
l-sħabna naqda mużika li San Petru Fektajjen, illi flimkien magħna ovvjament ikunu qed jagħmlu festa esterna, kif ukoll il-kumitat tas-soċjetà tagħna, sezzjonijiet kollha u membru partitali li jkunu din jagħtu s-sem tagħhom f'din il-festa ta' din is-sena. Nixtieq ngħid proset ukoll u mhux magħna jkunu din jaħdmu bħalissa sħabna tal-Għaqda tan-Nar, illi b'sagrifiċċju kbir bħalissa din jaħarbu tal-ajru, kif ukoll grazzi lilhom, kif ukoll l-isħab tal-grupp tagħna tal-Għaqda Mużika li San Petru Fektajjen li tul din il-ġimgħa li jkomplu jseffru l-festa tagħna bin-nar kemm dak tal-ajru kif ukoll dak tal-art. Lil-laqda tal-armar u lil dak kollha li ramaw it-nisa kemm minn ġewwa u kemm minn barra. Minn barra ippermettuli b'assenza tiegħi ma jistax ma nirringrazzjax il-Konrad, lil-Dajlen u lil-Kajl li dawn saċi ma tajnilu konna f'sitwazzjoni li l-kamp tagħna fiex ma jintrama. X'tebda kontrattur ma sibna li res li jarmaħ u dawn daħlu għal il-biċċa xogħol ħanet b'sagrifiċċju kbir u grazzi għal il-Knisja xterna kollha. Ngħid grazzi wkoll dak kollha li għatu s-sem tagħhom fl-attivitajiet kemm ta' barra kif ukoll ta' ġewwa, kif ukoll l-Sinku u l-sħabi kunsilliera kollha li jkunu tgħinu fil-loġistika u l-Pulizija u l-Uffiċjali kollha. Min-naħa tiegħi l-appell tiegħi qed qasir qed dejjem ngħid is-soltu. Qabel nagħmlu xi ħaġa din il-ġimgħa naraw illi ma ntelfu l-ferħ ta' ħadd. Jekk dak li nkunu ħanagħmlu b'xi mod ikunu ħantelfu l-ferħ ta' ħadd ieħor ifisser li mhux tajjeb li nagħmlu propri din il-ġimgħa. Dejjem nkomplu nżommu laqta li tirrenja fostna tul is-sena kollha u flimkien nkunu ċerti li nagħmlu minn kollox biex il-ħadd flaxija kif imbagħad intemmu din il-festa nkunu kuntenti li għamilna fest oħra li għamlet ġeddi raħal tagħna u fuq kollox għamlet unur il-patrun tagħna San Pietru. Viva San Pietru! Kappella, naħna l-lum ta' najt Facebook inti li għandek il-bjerdi, għanna għanna nafu xorta dan. U bil-okkazjoni ġiġbanet fl-imkien, xtaqna natuk xaħġa tifkira, tal-ewel bjerdi tijak fil-komunità tagħna. X'festa kellna dis-sena. Sambat warej.
Infakkarkom li għada għanna l-festa ta' tfal, kemm it-tfal diġà bdew bil-festa tidnotaw. Għada fis-6:30 għanna l-qoddisa, u mbagħad wara l-manifestazzjoni bl-istatwa ta' tfal li ngħaddu mit-toroq tagħna, itfgħu kemm tifirħu karti mill-galleriet ma jimpurtax din ġimgħa. U mbagħad niltaqgħu il-Mużew tas-Subien fejn se jkollhom ukoll iċ-ċelebrazzjoni fil-Mużew tas-Subien. Nistiednu tfal kollha biex jattendu.
John, John.